Għal numru ta' snin iż-żewġ faċilitajiet fl-impjant ta' Sant'Antnin f'Marsa Scala kienu neqsin minn miżuri ta' saħħa u sigurtà b'konsegwenza li l-post tax-xogħol kienet ipoġġi riski fuq saħħet il-ħaddiema. Kien għalhekk li minn din is-sena Wayserv Malta bdiet tindirizza din l-isfida u dan billi għall-ewwel darba beda jsir assessjar ta' riski fi proġetti ġodda u sistema ta' tħejja f'każ ta' emerġenzi. Waqt li żorna l-faċilità fejn isir is-separazzjoni tal-iskart, l-uffiċjal tas-saħħa u s-sigurtà fih dan Wayserv Malta Stefan Salomone fisser kif żona traffikuża tal-impjant b'użu ta' ħoss u dwal fuq makkinarji is-sigurtà tal-ħaddiema żdiedet aktar minn qatt qabel. Li daw il-makkinarji għakaw żewġ kafef kbar, installajnilhom pereżempju dal-ħoss biex meta jirriversjaw in-nies ikunu jafu li hemm xi ħaġa ġejja lejhom. Sewa? Zidnilhom id-dwal li qed taraw ukoll fuq dan il-wheel chabil hawnhekk. Iċċertifikajna l-equipment għax kien hemm nuqqas ukoll minn dak l-aspett. Il-proċess ta' separazzjoni tal-iskart isir b'makkinarju apposta li jpoġġi bosta riski fosthom ir-riskju li xi jew il-ħwejjeġ jinqabdu mal-magna. Issa b'afsa ta' buttuna jistgħu jkunu evitati disgrazzi. Mela, f'din il-kamra xi ħaġa li għamilna sena huwa li mat-tapit li jkun għaddej ix-xogħol fuqu, installajna daw l-emergency buttons li jkunu kollha bil-ħsara. Biex hekk xatt pereżempju jaqbad il-flok jew jaqbad idu mat-tapit ikun jista' iwaqfu mill-ewwel immedjatament u hekk ma jweġġax. Anke makkinarju mikxuf ta' permezz ta' gradilja. Tul il-proċess il-ħaddiema kemm il-darba jiltaqgħu ma' siringi u saħansitra annimali mejta. Bi prekawzjoni għal dan beda jingħata vaċin fl-interess tas-saħħa tal-ħaddiem. Però li lin minn dan kollu l-akbar investiment kien fil-ħaddiema nfushom. Gawdew minn taħriġ intensiv fl-ewwel għajnuna f'każ ta' nirien u kif għandu jitmexxa l-impjant f'każ ta' emerġenza. Ħaġa li xprunat iżjed il-ħidma ta' Kelsi Ferriġġi, wieħed mill-ħaddiema. Mela taf li hemm xi ħadd li moħħhom fejna, ġifieri mhux ġast kemm il-Wayserv ta' taħdem. Lej, hemm xi ħadd li moħħu fil-ħaddiem, il-ħaddiem irid l-ewwel qabel kollox u mbagħad isir ix-xogħol. Meta żar il-faċilità tal-Wayserv Witilajn il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat irringrazzja l-ħaddiema hawn elenka s-suċċess li kellha l-Wayserv Malta din is-sena fuq 3 proġetti tal-Kus, l-Autoklav u l-Malta Nord, proġetti li tulhom is-sigurtà tal-ħaddiema kienet priorità.